Il-Kurunell Alexander Dalli issospenda lilu nnifsu minn kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi. Fis-stqarrija mill-Ministeru għall-Intern ingħad li s-sospensjoni daħlet fis-seħħ b'effett immedjat wara laqgħa mal-Ministru Bajrin Kamilleri kmieni l-erbgħa filgħodu. Fl-istess stqarrija ġie spjegat li l-inkjesta maġisterjali dwar l-operat tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin minn tim ta' professjonisti li bdiet numru ta' ġimgħat ilu għadha għaddejja u għandha sservi ta' bażi għal aktar riformi holistiċi fil-faċilità korrettiva. Intant, Sur Robert Brinkaw sejħu l-irwol ta' aġent kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi. Preżentament, Brinkaw imexxi s-servizzi ta' detenzjoni u fix-xhur li ilu fl-irwol beda jimplementa numru ta' bidliet importanti, b'mod partikolari fil-qasam tas-sigurtà. Intant, l-erba' filgħodu għal ħabta ta' 6:30 priġunier Indjan instab mejjed fiċ-ċella tiegħu mill-uffiċjali li kienu qed jagħmlu r-rondi ta' filgħodu. Fi stqarrija mill-Aġenzija Servizzi Korrettivi ġie spjegat li l-ewwel investigazzjonijiet juru li l-kawża tal-mewt kienet suwiċidju hekk kif instabet ukoll nota miktuba minnu. Il-Pulizija tad-Distrett għaddejjin bl-investigazzjonijiet u nħattret ukoll inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Nadin Lija. Intant, f'aħbar mill-awli tal-qorti żewġ gwardjani nisa wieġbu mhux ħatja wara li ġew mixlija li f'Ġunju li għadda ikkaġunaw b'mod involontarju il-mewt ta' priġuniera li neħiet ħajjita bidejha fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Iż-żewġ nisa tresqu l-qorti wara li inkjesta maġisterjali sabet li ż-żewġ gwardjani naqsu milli jimxu mal-protokolli.